Għattini darba, għattini ġimgħa sejrin nitkellmu ma' Viktor Galja minn -1 fejn il-lejla sejrin nitkellmu fuq l-emozzjonijiet u teoriji dejjem relatati ma' dan is-suġġett mar-romol. L-emozzjonijiet mhumiex jiġu fuq kulħadd, speċjalment meta tgħaddi minn mument xejn faċli. Jiena se nħalli fidejn Viktor sabiex il-lejla wkoll jgħaddilna il-messaġġ tiegħu. Viktor, insellimlek. Nsellimlek Ivan, u għal-ġimgħa oħra nerġa' nsellem l-istemmija ta' programm tiegħek. Grazzi ħafna. Ara, jiena meta ftit aktar minn 4 snin u nofsilu ġiet nieqsa l-mara, naturalment ħajti nbidlet u inqalbet ta' taħt fuq. Niftakar li ġejt maħkum minn ċerta emozzjonijiet qawwija, emozzjonijiet tal-biża li mhux faċli tispjegahom. Hija bidla f'ħajtek li ġib magħha taħlita ta' emozzjonijiet li huma normali ta' u naturali li tħosshom meta titlef li xi ħadd tant għażiż. Ħadd m'għandu jaħseb li hu waħdu li jħossu mdejjaq jew iddispjaċut jew irrabjat b'dak li jkun ġara. Ħadd m'għandu jaħseb li hija xi ħaġa tal-mistħija meta jikbi. Jiena niftakar li kont immur waħdi fil-kamra tas-sodda nikbi biex ma nurix it-tfal minn xi kont għaddej. Dawn huma emozzjonijiet li jgħajjuk u jiddrejnjawk u li probabbli ngħaddu minnhom il-koll. Jiena kelli 700 sena sabib forsi nsib xi proxmu lil xi ħadd li jgħidli bħal armel minn xi kont se ngħaddi jew x'se jiġri. Xtaqt li nkun nafu. U dawk iż-żminijiet xtaqt. Tant ħossok ħażin li kont xtaqt norqod u nqum wara ħafna żmien hekk. Forsi pereżempju l-biża li kelli tkun telqed jew li nqumu ninduna li kienet ħolma, imma r-realtà kienet mod ieħor. U bħalma nagħmel dejjem jien u bħalma jagħmlu ħafna nies meta jkun hemm xi ħaġa li ma nafuwiex, dħalt online u bdejt infittex, forsi nsib xi soluzzjoni. U teorija interessanti li tqajt magħha kienet dik magħrufa bħala The 5 Stages of Grief ta' Elizabeth Kubler-Ross. U bdejt naqra u bdejt ngħid bejni u bejn ruħi mela jiena minn dawn l-affarijiet se ngħaddi. Ma naċċettawx il-ġrajja, rabja għax nirrealizzaw x'ikun ġara, nippruvaw nirranġaw ma xi aqwa minna bħal pereżempju ma' Alla, dwejja u fl-aħħar naċċettaw li jkun ġara u nimxu l-qudiem. Qed inqassar kemm nista' biex ma noħodlokx ħafna ħin. Onestament meta rajt dawn l-affarijiet tfitt ftit jiena xatt denial, ġifieri jiena ma kontx se naċċetta bħala l-ewwel stage li l-mara ġiet nieqsa. Fil-verità jiena mill-ewwel aċċettajt tant li fittixt l-għajnuna. Jien ma nafx tfisser eżatt meta jgħidu li ma taċċettax dak li jkun ġara. Għax ejja nkun onesti kif tista' ma taċċettax meta tfittex il-mara jew ir-raġel ma ssibhomx. U mbagħad it-teorija semmi r-rabja. Hija verità li wieħed iħoss rabja kbira għal dak li jkun ġara, hija verità. U diversi tipi ta' rabja għax il-ħajja ma kienx ġusta miegħek, rabja għax titlef il-ħolm u l-pjaniet li jkollok, rabja għax tibda tħoss is-solitudni, rabja għax inħossu lil mara jew lil raġel abbandunawna, jien hekk kont jisni nħoss nirrabja tal-mara għax telqitni. Ara daqsxejn l-emozzjonijiet kemm ikunu qawwija. U rabja għax tibda tistaqsi imma għalfejn jien. U ħafna affarijiet oħra ta' jiena personali għal perjodu qasir ħassejt nirrabjat. Rabja u dispjaċir kbir, enormi. U mbagħad isemmi il-bargaining meta jiġrilna xi ħaġa ħażina f'ħajjitna x'aktarx nippruvaw induru nirranġaw ma' Alla jew ma' xi qaddis. Issa tajjeb wieħed jgħid li din it-teorija Kubler-Ross kitbita għal dawk in-nies li kellhom mart terminali. Allura aktar tagħmel sens jekk wieħed bħal pereżempju jagħmel wiegħda biex ifiq. Inti tfejjaqni mulej u jien nagħmel hekk u nagħmel hekk. Tissemma wkoll id-depression. Ikun hemm stage ieħor fejn tinħakam minn twejjaq aw min jgħidulhom temporani. Dwejjaq għax tħoss il-vojt u jieħu ħafna żmien biex ibatti jew jitlaq dan id-dwejjaq.
Ma żmien ma tibqax imdejja Ivanta, ġifri ma tibqax imdejja il-ħin kollu. Probabbli għax tkun tallimt tgħix bis-sitwazzjoni ġdida tiegħek u tkun ukoll sibt numru ta' affarijiet jew nies oħra li jistgħu jgħinuk. Ħalli nkun ċar, dana ma jfissirx li tinsa lil-mara jew lir-raġel ta' ġifri dawk ma nistgħu ninsawhom qatt. U mbagħad bħala l-aħħar stage it-teorija tajt li huwa li taċċetta dak li ġara u timxi l-qudiem, isek titfix is-switch u tixal switch ieħor. Jiena ċert, anzi ngħid li huwa fatt magħruf li mhux kulħadd bil-fors se jgħaddi minn daw il-5 stages. Jew lissa tgħaddi minnhom wieħed wara l-ieħor, isek qiegħed fuq tal-linja taqaf stage wara stage. Nerġa' nirrepeti, din it-teorija fil-bidu ġiet miktuba mhux għar-Romol imma għal dawk li kellhom mart terminali. Dan Ivan qiegħed ngħidu għax huwa sew li wieħed ifittex u jistaqsi ħajkun jaf. Imma fil-verità mhux bil-fors li wieħed jgħaddi minn dak li jaqraw jew li jgħidlulu. Dak li għaddajt minnu jien mhux bil-fors li se jgħaddi minnu ħadd ieħor. U mbagħad għadda ftit ta' żmien u dħalt f'dan il-qasam tal-volontarjat. U hawnhekk ħassejt il-ħtieġa li neduka aktar lil innifsi. Sew fuq il-ħajja tar-Romol, ġifri sew fuq ix-ħajja r-Romol. Ħassejt li għandi ninforma ruħi aktar. U iltqajt mat-teorija ta' James u ta' Friedman, miktuba fil-Grief Recovery Handbook. U anki daw jagħmlu ċertu kritika lit-teorija ta' Kubler-Ross. Dawn it-tnejn ibbażaw ix-xogħol tagħhom, it-teorija tagħhom fuq ix-xogħol li jagħmlu huma ma' ħafna nies u fuq l-esperjenzi personali tagħhom. Wieħed mietlu tifel. U liħor għadda minn divorzju u falliment finanzjarju u koll. Għax tajjeb wieħed jgħid li mhux il-mews tal-marja u tar-raġel biss joħolqu l-inkwieta fil-bniedem, imma bosta affarijiet oħra bħal divorzju, mart u anke l-finanzi. James u Friedman interessanti di isemmu li n-nies li ħadmu u tkellmu magħhom sofrew minn nuqqas ta' konċentrament. Fis-sens li tkun f'kamra tmur ġo kamra oħra u tinsa għal xi tkun mort. Per eżempju, fejna fien qiegħed tara film u tajt ħammon nħu drink mill-kċina. Kif tasal fil-kċina tajt jiena x'ġejt nagħmelha. Isemmu wkoll nuqqas tarqat jew ħafna rqat. Jew ma tkunx tista' torqod jew il-ħin kollu riqed u la tqum biex issajjar u la tqum biex tinħasel xejn, trid torqod biss. Nuqqas ta' ftit jew ħafna ftit. Jew ma tikol xejn jew kif ngħidu bil-Malti tikol kull ma ssib. Isek issib ir-rifuġju fl-ikel. U l-aktar ħaġa importanti li jgħidu daw li hija interessanti l-emozzjonijiet imħalta. Fil-li tkun tajjeb u fil-li jaqbduk dwejja kbar. U dawn huma affarijiet li l-kawża tagħhom tossok emozjonalment u fiżikament timkisser, drejnjat. Jiena niftakar ġieli kont inkun qiegħed fil-karozza nsuq. Nkun għaddej fit-triq, ġifieri. Jaddili jaħseb minn moħħi u litteralment kien ikolli nipparkja. Sakemm jaddili u nkun nista' nsuq, għax kont inħossni bla saħħa. Daqshekk ikunu b'saħħithom dawn l-emozzjonijiet. Issib min jgħaddi minn emozzjonijiet li jkunu kontra xulxejn u bħal tħoss ċertu serħan, relief. Meta persuna li kienet ilha marida żmien twil u tmut. U allura wafqet tbati. Però fl-istess ħin tħossok id-dispjaċut għax dik il-persuna ġiet nieqsa. Serħan u dispjaċir fl-istess ħin. Dan għaddejt minnu jiena personali meta mardet il-mami tiegħi. Hawn ir-Romor iħossu guilt feeling ukoll. Qawwi u nġieli sibt min jistaqsini, ġifieri jgħid li isma' inti tħoss guilt feeling u jibdew isaqsuk għalfejn metet il-mara jew ir-raġel u mhux jien. Jaħsbu li m'għamlux biżżejjed mal-persuna li ġiet nieqsa. Il-famuża kelma kieku kont hemm jien ma kienx jiġri li ġara. Guilty forsi għax illatikaw xi naqra mal-mara jew mar-raġel mhux kulħadd jillatikaw imma iħossu dak il-guilt feeling. Dawk huma emozzjonijiet naturali u normali li ngħaddu minnhom. Jiena nħobb nagħti eżempju ta' meta kont żgħir. Jiena missieri kien dilettanti rabbi xi żewġ pari ħamim. U dejjem niftakar li jiena l-ena tiegħi ngħinu jagħmel xi gallinar. Daqqa naqtalun jama, daqqa nsammallu musmar u kien jgħid li vik, l-injama żommek.
il-musmar żommu hekk, il-martell żommu hekk, u sammar hekk għax jekk taqla daqqa fuq subajk tgħidx kemm tweġġa'. Dik hija t-teorija. Però x'jiġifieri d-daqqa tal-martell tkun taf x'inhi meta tieħu l-ewwel daqqa fuq subajk. U hekk il-ħajju kulħadd jaf li meta tormol ħatgħaddi minn ċertu affarijiet, però fil-verità x'ifissru dawn l-affarijiet tkun taf x'ifissru meta iġġarrabhom. Daw kienu fil-qosor ftit emozzjoni li ngħaddu minnhom u xi teoriji insibu. Ivan jiena ma nistax ngħid lil ħadd ieħor minn x'issa jgħaddejt għax ma nafx. Naf biss minn xi għaddejt jien u minn xi qed ngħaddi jien. Jien dejjem ngħid kulħadd huwa uniku bil-karattru uniku tiegħu. Allura mhux kulħadd jirreaġixxi l-istess għal ġrajja bħal din. Żgur li dawn l-emozzjonijiet ħadd ma jaf kemm se jdumu jew hux kulħadd jgħaddi minnhom għas-sempliċi raġuni li aħna uniċi. Jiġifieri min jgħidlu isma' issa sitt xhur oħra tħossok aħjar u issa tmien xhur ħażin. Kull bniedem jieħu iż-żmien li għandu bżonn biex iħossu aħjar biex jidra s-sitwazzjoni. Fl-aħħar nett tifhem biex nħoddlok x'ħafna ħin. Naf li l-mewt hija suġġett diffiċli ħafna biex titkellem fuqu. Għax naturalment għal ħafna emozzjonijiet. Diffiċli wkoll titkellem u tifhem u tgħin lir-romol. Jiena l-unika skop li jkolli nieħu sehem fi programmi bħal daw mhux biex inżejjaq lin-nies nitkellem fuq il-mewt, imma sabiex nagħmel kuraġġ lil min għaddej minn żmien diffiċli. Grazzi Ivan. Grazzi ħafna Viktor tal-messaġġ tiegħek, messaġġ naħseb interessanti u li mess żgur ħafna mis-semmija tagħna, ċert. Grazzi Viktor, nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid. Il-lejl it-tajjeb, il-lejl it-tajjeb.